Il-Ministru Byron Camilleri huwa raġel responsabbli. Sostna dan id-Deputat Prim Ministru Ian Burch meta net news taqsih x'inhi r-raġuni illi fil-Gvern ta' qabela ħadd ma jerfa' responsabbilta politika. U fil-waqt li Byron Camilleri sqar illi jurid jitlaq huwa evidenti illi jew kienet kollha pantomima jew Robert Abela jrid iżommu għax m'għandux min ipoġġi floku. Ian Burch jisħaq illi Camilleri għandu l-fiduċja sħiħa tiegħu. Byron Camilleri wera kemm huwa Ministru tajjeb huwa wkoll raġel u responsabbli. Innuqqas ta' responsabilità politika u kontabilta limitata li hija teddida ċara d-demokrazija ta' pajjiżna hija sinonima mal-gvern immexxi minn Robert Abela. Skandli kontinwi li ħadd ma jġor responsabilità għalihom fost oħrajn ukoll l-iskandlu ta' liċenzji ta' sewqan, illi ironikament lanqas l-istess Ian Burch ma refa' responsabilità għalihom. Mistoqsi dwar kif serqa bħal din mis-suppost wieħed mill-aktar postijiet siguri f'pajjiżna lanqas din ma waslet għal kontabilta min-naħa ta' rappreżentanti politiċi, id-Deputat Prim Ministru wieġeb b'dan il-mod. Arrestaw 8 min nies, irkupraw ammont kbir minn dik. Ħadd ma kellu jinstara laqqas u xek, onorevoli. Naħseb illi ħadd ma qed jgħid illi kellu jinstara, anzi. Intant, Net News staqsa għal ma raġuni il-Brigadier Clinton O'Neill għadu sospiż mill-impjeg tiegħu la darba bl-istess kejl il-Ministru Byron Camilleri għadu f'postu u għar minn hekk spikkat l-aġla illi bija O'Neill ġie sospiż. Waqt li fix-xhur u snin preċedenti diretturi tal-ħabs taħt it-tmexxija tal-Ministru Camilleri nżammu hemm għal xhur sħaħ. Fej il-Brigadier għadu sospiż, onorevoli. Tagħmlu dawk il-mistoqsijiet lill-Ministru Camilleri konvint li tikom ir-risposti u d-dettalji fuq il-brigadier u fuq il-meċa pass mod ieħor mad-diretturi tal-ħabs għalhekk qed ngħidlek. Fi żviluppi oħra l-Uffiċċju tal-Prim Ministru ppubblika termini ta' referenza tal-inkjesta amministrattiva maħtura biex tistabbilixxi il-fatti u ċirkustanzi li waslu għas-serqa tal-kannabis mill-barracks ta' Ħalsafi. Din l-inkjesta li indipendenti mill-investigazzjonijiet kriminali ser titmexxa mill-imħallef emeritu Jeffrey Valencia. L-inkjesta għandha titlesta sal-14 ta' Marzu. Sissa għadu mhux ċar jekk hux se jkun hemm il-pubblikazzjoni ta' din l-inkjesta.